F'artiklu fil-ġurnal The Times of Malta, id-dekan tal-Fakultà tal-Liġi Kevin Aquilina ikkwota diversi drittijiet u liġijiet li jisħu li ċ-ċittadinanza ma tistax tiġi irtirata. Fosthom liġi minnhom tgħid li la darba tingħata ċ-ċittadinanza din ma tistax tittieħed lura. Regola oħra tgħid li anke jekk ikun hemm bidla fil-gvern, il-gvern il-ġdid m'għandu l-ebda dritt li b'mod diskriminattiv jirtira ċ-ċittadinanza. Skont il-prinċipju ta' kontinwità, gvern differenti għandu jkompli minn fejn ħalla l-gvern ta' qablu u jimxi u jsaħħaħ il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Lanqas m'għandu id-dritt jiddiskrimina bejn iċ-ċittadini irrelevanti jekk kisbux iċ-ċittadinanza. Kevin Aquilina jgħid ukoll li l-programm ta' ċittadinanza b'investiment huwa konformi mal-liġi u bl-ebda mod ma jikser xi regoli. Prinċipju ieħor jgħid li l-gvern għandu l-obbligu li jipproteġi kull ċittadin sakemm ma jiksirx l-obbligazzjonijiet taċ-ċittadinanza. Fid-dawl ta' dan kollu id-dekan Kevin Aquilina tenna li l-oppożizzjoni trid toqgħod lura minn dikjarazzjonijiet li jistgħu joħolqu konflitt u jxekklu l-prinċipju u l-valuri legali marbuta ma' soċjetà demokratika li tirrispetta drittijiet umani. Intant waqt li kien qed jieħu sehem fi programm televiżiv fuq ix-xandir tal-Istat, l-eks gvernatur tal-Bank Ċentrali Francis Vassallo stqar li wara li saru l-bidliet neċessarji fil-programm ta' ċittadinanza b'investiment kienu bosta li javviċinaw biex jinvestu. Jiena bħala settur finanzjarju għandi ħafna applikazzjonijiet pendenti biex għal passaporti wkoll biex nagħdu ċertont. Kemm wieħed u ieħor? Ma xtaqx ngħid, U minn ma' pajjiżi tista' minn kollhom kien, minn South America, mill-Northern Europe, Eastern Bloc and Asia. Qal ukoll li dawk l-investituri li qed jaslu f'Malta qed iħallu flus sostanzjali fil-pajjiż. Jiġu tnejn-tlieta minn nies b'avukati joqogħdu ġol lukanda first class, ma joħodux package tours, jiġu jħallsu full fare, jiġu club class, jimurru l-aqwa ristoranti ġo Malta, jagħmlu 4 ijiem hawnhekk, 3 ijiem hawnhekk, 90% tal-avukati li ġew jaraw lili dejjem ġew wara għall-vakanza mal-familja tagħhom